Din is-sena se jkunu qed jintlaħqu l-miri ta' enerġija nadifa għall-ewwel darba. Għal dan il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One Radio. Apparti minn hekk qed ikollna wkoll investiment fl-enerġija nadifa, l-ewwel darba din is-sena lħaqna l-miri tal-enerġija nadifa 3% qatt ma saret taħt George Pulicino jew Tonio Fenek. Il-Ministru Mizzi fakkar kif membri tal-Partit Nazzjonalista fosthom Tonio Fenek attakkaw meta kien imsiefer biex jiddiskuti l-ftehim ma' Shanghai Electric, iżda issa m'għandhomx xi jgħidu. Tonio Fenek fejn hu Tonio Fenek? Tonio Fenek li għabba lill Malta b'kważi biljun euro dejn, minn 160 miljun euro dejn. Tonio Fenek li prattikament m'għamel xejn biex iraħħas it-tariffi tal-elettriku. Tonio Fenek prattikament li m'għamel xejn biex jaqleb il-power station li kena delli mara bl-LNG, bil-gas. Fakkar ukoll li fi żmien li Fenek kien politikament responsabbli mill-Ene Malta m'għamel xejn dwar is-serq tad-dawl. Tonio Fenek li taħtu l-Interconnector Project waqqa lura li kien hemm overruns kbar li s-serq tad-dawl sploda bil-figuri u qed jgħid li ma jafx bih is-serq tad-dawl. Il-Ministru Mizzi fakkar kif Gvern Laburista se jkun qed iħalli 50 miljun euro fis-sena fil-bwiet tan-negozji bir-roħs li se jibda minn Marzu li ġej. Dan kontrast ma' dak li kien jiġri fi żmien ta' gvernijiet nazzjonalisti. Għamiltu l-ogħla tariffi fl-Ewropa għall-elettriku. Ivvotajtu bil-qalb fil-Parlament favur l-ogħla tariffi fl-Ewropa. Użajtu l-iktar żejt li jinniġġess u maħmuġ. Bir-roħs tal-familji, il-Gvern diġà qed iħalli 30 miljun euro fis-sena fil-bwiet tal-familji.